Fejn is-soltu nhar is-7 ta' Ġunju ikun jum li Malta tfakkar l-irvellijiet kontra l-kuruna, din is-sena eluf inġabru mal-irkejjen tal-Port il-Kbir biex ifakru u jiċċelebraw l-istorja rikka tal-Belt Valletta fl-eluq l-450 sena mill-bidu tagħha. L-ewwel edizzjoni tal-Valletta Pageant of the Seas kienet ta' suċċess kulturali kbir li rnexxilha twaħħad l-ispettaklu, l-istorja u l-kultura f'ċelebrazzjoni kulurita li ħadnet simboli tipiċi Maltin bħalma huma s-salib tal-kavallieri u l-bandiera nazzjonali. Parti brijuża tal-avveniment kienet regatta b'differenza għaliex rat il-parteċipazzjoni ta' qaddifa Taljani li kienu kollha nisa. Iżda dawk Bormliżi spiċċaw fl-ewwel post u ħadu il-premju, il-Palio de Vallette. Il-leġenda tal-eroj Tony Bajada kienet imfakra permezz ta' għawma mill-Forti Sant'Angelo sal-Forti Sant'Irmu, bħalma kien jagħmel Bajada fi żmien l-assedju l-kbir. Spettaklu li emozzjona l-folol kien dak li kommemora sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Dan sar permezz ta' danjes rappreżentattivi minn kull pajjiż Ewropew li daru mal-bandiera Maltija f'nofs il-port majestus li jaqgħad il-Belt Valletta mal-Kottonera. L-ispettaklu ġie fit-tmiemu b'wirja piroteknika fuq id-Dajsa Fernandez kif ukoll nar li tella minn fuq karrijiet tal-karnival u dajjes oħrajn. Din kienet biss l-ewwel edizzjoni ta' Valletta Pageant of the Seas li t-tieni waħda mistennija tittella fl-2018 biex nuru lill-bqija tal-Ewropa kif il-kapitali ta' gżiritna hija verament kapitali tal-kultura.